Wassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Antonella Bella jisemmilkom jagħtikom merħba l-71 programm sensiela botta u risposta. L-lum it-tnejn, l-lum programm ieħor li nisperaw ukoll li jkun interessanti u li jżomkom għal din is-sija u nofs li ġejja magħna fuq il-Facebook Live tal-Kamra Sportiva. Illum ser ikollna żewġ temi kompletament differenti, imma qabel ma nintroduċu ukoll it-temi flimkien ma' Lorjana Brinkat. Illum se nkun waħdi, Roberto De Brinkat, il-mistieden Rispetti huwa indispost imma xorta waħda se jkun qed iħalli intervent fit-tieni parti tal-programm. Xi ftit aġġornamenti mill-logħbiet li kellna u li għandna dejjem bħalissa hawn Malta. Iktar minn illum Florjana rebħet 2-0 kontra Nash Lions. Franklin Sassere jiskurja doppjetta għat-tim ta' Derna Abdilla. Bħalissa wkoll fit-Tony Bezzina Stadium il-Kampjonat Premier. Zabbar St. Patrick jinsabu fil-vantaġġ kontra Balzano 1-0 gol ta' Marcelo Barros Santos fil-waqt illi mill-kampjonat amatorjali tnejn li se niddiskutu wkoll iżjed tard matul il-programm tal-lum St. George's xejn Kalkara United xejn għaldaqstant ukoll diġà tajnikom ftit indikazzjoni ta' fuq ta' se nitkellmu llum. Kif qegħdin taraw għandna il-protagonisti tal-ewwel parti tal-programm li huma l-uffiċjal tal-midja ta' Tottenham Hotspur Supporters Club Maurizio Cefaj kif ukoll parti ta' Arsenal Ashley Kumbo li nista' nirringrazzjahom ġa minn issa talli se jattendu għal dal-programm. Issa tard ukoll għandna żewġ rappreżentanti minn żewġ clubs tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tnejn li huma l-Assistent Segretarju ta' Victoria Hotspurs Aldrin Kassar u il-coach ta' Dingley Swallows Nikolaj Karwan li ser jingħaqdu magħna għal tieni parti tal-programm. Imma bħalma nagħmlu kull nhar ta' tnejn issa wasal iż-żmien li nħallu f'idej l-ennam sartana Lorjana Brinkat biex tgħidilna ftit x'huma t-temi li se niddiskutu matul il-programm tal-lejla. Lorjana f'idejk. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu rebħa importanti għall-Arsenal għand il-ġirien Spurs, it-tkeċċija ta' Michele Marcolini mill-kowċ nazzjonali. Victoria Hotspurs, l-ewwel klabb Pawċi fil-Kampjonat Malti wara 13-il sena. Mela, kif qegħdin taraw l-ewwel argument li se jkollna fil-programm tal-lum se jkun Tottenham Arsenal, il-logħba li fiha rajna li l-Arsenal tirbaħ l-iskor ta' 1-0 u l-ewwel nett nirringrazzja lil Maurizio Nesċli talli ingħaqdu magħna llejla. Nitlobhom ukoll biex jagħtuna l-ewwel kummenti b'mod ġenerali fuq il-logħba mill-lent tat-tim rispettiv tagħhom qabel ma nidħlu fuq it-temi differenti. Maurizio tista' tibda inti minħabba li Tottenham kontuħu. Nsellem lek Antonella u nsellem lil dawk kollha li qegħdin jarawna bħalissa fuq il-paġna tal-Facebook u iktar tard fil-YouTube. Qabel nibda nixtieq insellem ukoll il-memorja ta' Manuel Cordina, ex-segretarju tal-Malta Spurs li għadu kif ħallina l-ġimgħa li għaddiet. Nieħdu l-okkażjoni biex anke fisem it-tim tal-Kamra Sportiva nofru l-kondoljanzi tagħna sew lilkom bħala klabb kif ukoll il-familja Cordina. Grazzi ħafna. Logħba Tottenham u Arsenal hija logħba derbi li kull supporter ta' Tottenham u tal-Arsenal u qed jistenna biex ġarru qabel jibda l-istaġun. L-ewwel li ma nagħmlu l-klassifika ġeneralment ngħidu meta ħajmisna mal-Arsenal u naħseb viċi versa supporters tal-Arsenal. Fl-opinjoni tiegħi hija logħba fejn iddominajna bil-ballun u ma sarrafna xejn. Problema li qed tiġi logħba wara logħba. Però irid nagħti mertu għall-Arsenal ukoll li ddifendew b'mod eċċezzjonali u kif qal ukoll Shearer bħalissa għandhom l-aqwa, naħseb l-aqwa back four li hemm fil-Premier League fl-opinjoni tiegħi. Tim Maqut, ġifieri,
Il-problema tagħni hija li mhux qed nieħdu l-opportunitajiet li kellna. Kellna ċans fil-bidu ta' Solanke ma ħadniex. Tkun tilab kontra l-Arsenal ma tistax taffordja li titlef daw tip ta' chances ma' tim tajjeb bħal Arsenal. Dik l-opinjoni tiegħi. Grazzi. Dik kif qal Maurizio, l-logħba hija waħda mistennija ferm mis-supporters tal-Arsenal, jiġifieri kif qalu stess normalment ikun waħda mill-ewwel fixtures illi tara meta tkun ħassir kemm away kemm home. Ġifieri jiena personali nistenna l-away ukoll għax l-atmosfera fil-ground min-naħa tat-Tottenham qatt ma tkun daqstant welcoming kif huwa mistenni. Naħseb hemm ukoll is-serje ta' riżultati li t-Tottenham dal-aħħar home kontra l-Arsenal ma kienux qed jieħdu wkoll riżultati pożittivi, ma allura dik xi ftit jewwes iżżid mal-animożità u mal-istennija tal-logħba. Naħseb ara jiena meta tara l-istennija għal din il-logħba l-Arsenal kellhom pjuttost challenge fil-line-up b'mod partikolari, ġifieri bejn kien hemm is-sospensjoni ta' Rice, bejn kien hemm ukoll ammont konsiderevoli ta' injuries milli seħħew waqt il-logħb tan-Nations League u anke injuries li kienu hemm qabel. Ġifieri kienet ukoll naħseb iżżid il-pressjoni li t-tim kellu għal din il-logħba li taħraq. Naħseb ukoll naħseb ċertu pressure kienet ġejja wkoll mill-fatt li l-Arsenal ma kienux rebħu l-aħħar logħba mal-Brighton, is-City jidhru li qegħdin iżommu r-ritmu diġà b'saħħtu, allura dawn kollu huma affarijiet li mingħajr ma trid iżidu l-pressjoni għall-Arsenal. Imma good news kienet ukoll li kien għadu kif iffirma ġeddet il-kuntratt ta' Arteta, ġifieri dik naħseb li kien spunt pożittiv. Logħba mistennija bħal dejjem mhux. Nfakkarkom ukoll għal min jixtieq jintervjeni sew matul din parti kif ukoll matul iż-żewġ partijiet l-oħra tal-programm il-sezzjoni tal-kummenti hija miftuħa fil-free illi tgħidu tagħkom nistaqsu xi domanda mistednin tal-panel jekk dejjem tħossu li għandkom tagħmlu dan. U fil-fatt Ashley, ħanaqbad ma' wieħed mill-punti li semmejt inti l-indisponibilità ta' żewġ pedini fundamentali għat-tim tagħkom. Odegaard li kellu dik l-inġeri kera fil-Nations League u Declan Rice li għadna sallu ma nafux għalfejn tkaċċa fil-logħba kontra il-Brighton. U wkoll anki il-fatt li rnexxilkom tirbħu mingħajr dawn iż-żewġ players u kemm l-importanza ta' tas-suċċess għalikom lejlet il-konfront importanti li għandkom il-ġimgħa d-dieħla kontra Manchester City, konfront li wkoll se nkunu qed niddiskutu f'dan l-istess programm il-ġimgħa d-dieħla. Ara, inti kif mingħajr ma nidħol fil-mertu ta' sospensjoni ta' Rice għax hekk nibdew ma nieqfux. Rice huwa plejer li jinħass apparti l-impatt tiegħu bit-technicalities tiegħu bil-mod kif iżomm ir-ritmu tal-logħba għaddej. Ġifieri ħanitfa' l-bajjiż tiegħi li Rice huwa naħseb il-plejer favorit tiegħi tal-Arsenal. Rice huwa plejer ukoll li jiddetta ritmu. Ġifieri naħseb Rice l-iktar li nħass kien fil-bidu tat-tieni taqsima meta t-Tottenham ħarġu bis-saħħa biex jieħdu l-logħba ir-ridni tal-logħba f'idejhom. U propju Rice huwa plejer li jiddetta l-moviment, jilqa' jkisser ħafna azzjonijiet u jibni l-blajlun ukoll, ġifieri naħseb inħass b'dak il-moment u apparti l-fatt li nħassu naħseb anke s-sostituti tiegħu. Il-fatt li ma kienux hemm inti għandek il-Merino li huwa plejer li huwa mistenni li jimla l-vojt tiegħu li huwa injured baqalu sal-aħħar ta' Ottubru probabbilment. Kellu koll il-Zinchenko li jista' jimla f'dik il-pożizzjoni kif jagħmel mal-Ukrajna illi wkoll kien indispost. U allura l-unika option li kien għad baqalu kien Jorginho li huwa plejer validu immens, għandu esperjenza kbira, jaf jiddetta r-ritmu, però Jorginho mhuwiex plejer li jista' jtik 90 minuta ta' ġiri kompetittiv li jirrikjedi f'dik il-pożizzjoni. U naħseb illi nħasset innuqqast f'dik il-pożizzjoni fl-aħħar ftit fejn it-Tottenham bdew ġejjin speċjalment minn fuq il-linji propju għax kien hemm il-plejers riedu jagħlqu iżjed in-nofs.
Il-kreattività ta' Odegaard, naħseb Odegaard huwa plejer li mhuwiex apprezzat biżejjed fil-Premier League, jiġifieri jissemmaw ħafna creative midfielders oħrajn, però il-logħb forsi anke min-naħa tal-Arsenal insemmu ħafna l-Saka pereżempju, imma ma naħsibx li napprezzaw biżejjed l-impatt ta' Odegaard fir-ritmu tal-logħba, fil-kreattività, fil-ftuħ tal-ispazji, illi l-plejers ifittxu lilu jagħmlu l-ġirijiet lil Odegaard. Ġifieri huma kollha kienu ħanejdu hekk huma żewġ pożizzjoni, żewġ plejers li nħassew. Li rrid nirrimarka li li Trossar mela il-vojt ta' Odegaard. Kienet pjuttost sorpriża għax aħna mdorrijin bi Trossar jilgħab fuq il-linju huwa plejer effettiv ħafna, impact substitute tajjeb immens, però naħseb illi kellu logħba tajba f'dan ir-rwol, turi wkoll il-versatilità tal-plejer fejn kellu ġirijiet tajbin, però kien hemm okkażjonijiet fejn fetaħ il-logħb mod tajjeb ħafna, speċjalment naħseb fuq il-linja beda jiftaħ fuq il-linja xellugija ma' Martinelli fejn kien hemm xi ġirijiet tajbin ukoll, u naħseb illi l-input illi ta' Timber impatta ħafna biex anka l-intelligenza ħanejdu hekk u forsi l-ħażen tattiku ta' Trossa kien influenti wkoll fil-logħba min-nofs. Naqbel miegħek fil-fatt li Trossard kien wieħed mill-aqwa plejers li kellkom Arsenal matul il-logħba, biss min-naħa l-oħra Maurizio, jiena nħoss li labtu futbol offensiv, Postecoglou ħareġ tattika kompletament offensiva, imma naħseb li stajtu ħadtu xi ħaġa aktar minn din l-isfida. Iva, imma l-problema hija li mhux qed niffinixxjaw iċ-ċansijiet li jkollna. Issa fil-Premier League kulħadd jaf il-livell li hemm timijiet kollha huma tajbin, huma sfida. Għadna kemm rajna lill-Liverpool jitilfu kontra Nottingham Forest li kienet sorpriża kbira. Però meta tara l-plejers li għandhom daw huma tajbin ħafna ta' kwalità tajba ħafna. Jekk ħanibqgħu ma nsarfux daw iċ-ċansijiet li jkollna, għax all right, nilagħbu futbol sabiħ u ħafna passing u ma meta naslu affarijiet deċiżivi mbagħtu. Dik tkun problema u naħseb jibdew jiġu mistoqsijiet ħafna fuq Ange Postecoglou it-tattiċi tiegħu għalkemm jiena nissapportjaw u nemmen li jrid jingħata ċans, però nemmen ukoll li rridu nġibu riżultati hux. Fl-aħħar mill-aħħar dawk huma li jiddeċiedu il-suċċess jew falliment ta' fil-lat ta' Tottenham. Jiena fil-fatt però reċ kummenti wkoll wara l-logħba li fihom Postecoglou wieħed suċċess matul wieħed tazza matul dan l-istaġun. Propja eżatt qalu li tipo huwa soltu mat-tieni staġun kien jerbaħ tazza ġifieri, però jiena naħseb iktar minn tazza iktar nixtieq li t-tim jiġi settiljat, li nkunu konsistenti. Nixtieq ovvjament trofew dik xi ħaġa lan ta' kull tim, però li bħalissa fil-preżent nixtieq li t-tim jissettilja b'mod li nkunu konsistenti iktar tul l-istaġun. Mela, ħana nitkellmu naqra fuq il-goal deċiżiv tal-logħba. Daqqa teras ta' Gabriel, imma min-naħa l-oħra naħseb illi Romero ħalla naqra spazji liberi. Il-kummenti tagħkom fuq dan il-goal, Ashley, darba tibdinti. Ifhem, Gabriel huwa plejer b'saħħtu kbir fil-veru sens tal-kelma, twil ġifieri naħseb il-market tal-Arsenal f'dawn l-aħħar snin kien iffukat ukoll li apparti li jġib plejers ta' teknika jġib plejers ta' statura. U propju dan qed jissarraf hekk kif l-Arsenal is-season l-għadda kienu jekk mhux l-iktar wieħed mill-iktar timijiet li kienu inċiżivi mis-set pieces, u propju din is-sena jidher li ħanerġgħu immorru hemm, jiġifieri waħda mill-ispeċjalizzazzjonijiet tal-Arsenal huwa li tellgħu iż-żewġ center halves ikollok il-Ben White illi jagħmel ħafna ħsara fil-metru jew tnejn madwar il-goalkeeper u dawk iħallu effett ukoll. U propju kellek naħseb illi Romero fil-bidu der illi Gabriel seta' kien hemm ħarira dubju għax kellu żewġ idejn fuq dar Romero għalkemm ma jidirx illi kien hemm saħħa biżżejjed
biex il-Romero jiġi zbilanċaġ. Romero huwa plejer b'saħħtu wkoll, ġifieri fil-logħba kellu challenges li jurew li huwa plejer ta' saħħa li him means business hemm wara. Ifhem hija naħseb wieħed mill-attributi ta' Gabriel. Gabriel huwa naħseb miż-żewġ difensuri huwa Gabriel iktar li skurja s-season li għadda, kellu goals deċiżivi, s-sena l-oħra kien viċin li jkollu hat-trick fl-logħba minnhom ukoll. Ġifieri huwa m'iniex sorpriż, ġifieri set piece der li meta ġimoti ikun hemm set pieces li tinduna isek tarhom nofs qalb meta jkun għadu ħajtih il-ballun. Il-ballun kien tajjeb ħafna jekk niftakar kien Saka li taħ il-corner, ingħata f'żona tajba ħafna u l-impatt li kellu Gabriel mal-ballun ġial kemm id-daqqa ta' ras ġiet ċentrali, il-ballun kien b'saħħtu ħafna, kien diffiċli ħafna għall-Vikarjo biex b'xi mod jew ieħor seta' jkollu ċans. Fl-opinjoni tiegħi dawn id-deċiżjonijiet daqqa jmorru favorik u daqqa kontrik. Ma nħobbx inwaħħal fl-logħba ħabba deċiżjoni għax ġieli ġietna favorina u bħalissa ġietna kontrina. Ġifieri kien dubjuż, però ma nafx li għandu jnaqqas mill-mertu tal-Arsenal għax rebħu eċetera. Għax nemmen li biex tkun fil-quċċata trid tieħu dawn tip ta' opportunitajiet. Dik l-opinjoni tiegħi. Jekk nista' nżid xi ħaġa wkoll naħseb illi għenet il-50-50 decision biex nuħu spunt mill-li qed tgħid inti Mawrizio ta' wkoll. Naħseb in-non-verbals ta' Romero menux, il-fatt li ma protestax, ġifieri waqt li kont qed nara l-logħba l-istess kummenti dak il-ħin. Romero qisu der pjuttost complacent taċċetta li qisu għamel żball u jekk kien hemm dubju naħseb li r-referi jiddeċiedi. Ekku fil-fatt naqbel miegħek u naħseb xi ħaġa li aħna rridu nimpruvjaw huwa ċertu ħażen li fl-opinjoni tiegħi ċertu plejers ta' Tottenham mhux is-seta' imma anke fil-passat neqsin minnu. Naħseb dik il-ħaġa li tiżżommna kultant iktar mill-plejers, iktar milli nixtru l-plejers oħra li l-mentalità xi ħaġa li nixtieq li bench posta Google tinbidel. Ma' żmien impruvjat, però nemmen li f'ċertu lob deċiżivi bħal kontra l-Arsenal imbagħtu ftit. Mela għandna wkoll kumment minnant Christian Bartol qed jgħidilna li titkellem kontra Arsenal ukoll jidher li sella għalik Ashley. Christian Bartol ħabib tiegħi coach, bħalissa ma jidhirlix li qed jikkoċja, jifhem sew fil-futbol ġieli labna ftit futbol flimkien ukoll. Tajja pwis insellmu wkoll il-Christian. Sadantant ukoll aġġornament milli għandna żewġ aġġornamenti, aġġornament mill-Istedju Nazzjonali ta' Qali, anzi mill-Tony Benzina Stadium ta' Kordin, niskuża ruħi. Balzan xejn St. Patrick wieħed ħin il-mistrieħ aġġornament mill-Italja u Udinese jitilgħu f'ras il-klassifika wara li jagħmlu rimonta minn 2-3 kontra Parma. U wkoll Qali imma fiċ-ċentenarju St. George's xejn Kalkara United xejn logħba illi tieħla wkoll għal-ħin tal-mistrieħ. Mela kontu għadin iskom ġobdejtu fuq is-suġġett u xtaqt illi niddiskuti issa l-arbitraġġ tal-uffiċjal tal-logħba tal-bieraħ, il-referi Jared Gillett. Derkom, jiena istrajtu tileftet il-logħba hemm minnhom. Jiena fl-opinjoni tiegħi rajtu li meta inti tirreffja derbi ma tistax taqbad u tfajjar ħafna yellow cards għax inti derbis dejjem ikollok dik l-aggressività. Il-futbol sabiħ u l-lob derbi sbieħ għax ikun hemm daw it-tip ta' piki, daw it-tip ta' rivalità, tip ta' jgħidu ġlied tal-futbol ġifieri. Ma tistax inti tara l-logħba b'dak il-mod li kull fawl is-saffar karta safra għax imbagħad il-plejers stess jibdew joqogħdu lura. Rajt, u ma tagħmilx interessanti l-logħba, mhix ngħid li fouls gravi ġifieri għandhom jibqgħu għaddejjin, però nemmen li ħafna fouls għandhom ir-referi għandu jalaq naqra ibexxaq għajnejh mhux jalaq ibexxaq għajnejh u jħalli l-logħba għaddejja. Ħalli fl-aħħar mill-aħħar il-futbol huwa spettaklu, ġifieri lob derbis ma tistax timxi kollox by the book għal kull fawl. L-opinjoni tiegħi dik jiena. Jiena kont pjuttost sorpriż kif qed jgħid Mawrizio kemm ħareġ ironikament ir-referi pjuttost aggressiv fil-karti.
Ġifieri meta tqis li ġilit huwa ġej mill-Federazzjoni Awstraljana, ġifieri fejn il-futbol Awstraljan huwa futbol pjuttost aggressiv fiżikament. Jista' jkun naħseb ġifieri li prova jgħidlek iżomm il-logħba taħt kontroll mill-bidu, meta beda jibda joħroġ is-sofor left right and center, ġek niftakar sew. Fl-ewwel ħaref nagħlaf ħareġ 6 waqqas 7 karti sofor fl-ewwel ħaf. ħareġ 7 karti sofor, 5 għal Tottenham u 2 għal Arsenal. U kellek dak l-inċident ta' Timber mbagħad fejn kien dubjuż naħseb Timber kien lucky illi baqa' b'safra mhux biss fl-ewwel azzjoni għax għalkemm der leħa l-ballun saqax xorta kienet ftit merfuqa, però mbagħad fl-istess minuta kellu dak l-argument ma' Vicario, ġifieri s-sena l-oħra sitwazzjoni simili waslet biex Martinelli kien tkeċċa, kien qala 2 sofor f'minuta. Kif qal Maurizio naħseb illi ħareġ b'saħħtu wisq u b'xi mod jew ieħor naħseb illi seta' tellef forsi ċertu 50-50 challenges, speċjalment dak il-lob f'nofs ground, in-nuqqas ta' fouls tattiċi naħseb inħassew illi ma tantx kellek lob illi twaqqaf nofs ground u allura ħafna blalen bdew tilajn minn fuq il-linja. Naħseb illi ippermettew naħseb ħallew ċertu speed imma l-logħba ta' Tottenham Arsenal li hija magħrufa li ħajkollok dawk iċ-challenges ta' saħħa, daqqit bl-ispalel, il-plejers bejniethom fi truf tal-kaxxa jtuwa żejt. Naħseb illi limitaw ċertu tackles imbagħad il-fatt li ġew is-sofor kmieni. Ma nafek tiġi xi ħaġa Maurizio. Naqbel ħafna ma li qed jgħid, ta' Timber rajtu kien lucky biex nkun fair għax l-ewwel tackle naħseb li ma kienx apposta, kienet ta' safri, però mbagħad meta qabad il-flok ta' Vicario ġieli rajna sitwazzjonijiet hekk fejn il-pjer tkeċċew. Però kif qed ngħid lob derbi daw tistennihom Arsenal u Tottenham, Tottenham u Chelsea, daw tip ta' lob daw ikunu jagħmlu futbol sabiħ fl-aħħar mill-aħħar. Vicario għalli fil-fema tiegħi Maurizio kellu logħba kbira, naħseb Iva, Vicario tista' tgħid sibna replacement tajjeb ta' Lloris. Ma ngħidx aħjar għax Lloris servina għal ħafna snin ġifieri u l-kaptan ġifieri, però Vicario ta' dimensjoni differenti manka b'saqaħ ġifieri jilgħab ballun ġifieri minn wara b'mod tajjeb għalkemm ovvjament fadallu x'improvja l-goalkeeper għadu żgħir, però iva l-goalkeeper li qed jgħinna ħafna fuq wara. Mela, semmejna Ashley l-argument tal-ikfor li bħalissa u għet mill-aqwa li għandkom fl-Ingilterra. Issa jekk l-għonet nar il-ħamis għandkom test interessantissimu kontra l-Atalanta fl-ewwel round tal-logħba ta' Champions League li għandna. Bissu mbagħad naħseb illi nhar il-ħadd bejn it-test għad-difiża tagħkom Erling Haaland. Ifhem, naħseb illi jekk hemm center back illi sissa wera speċjalment wara l-istaġun li għadda li sab tarf ta' Haaland propju kien naħseb Saliba. Ġifieri s-sena l-oħra l-Arsenal is-season l-għadda ħadu Charity Shield 4 punti minn fuq il-Manchester City. Ġifieri naħseb il-logħba away ġolet ħadd li ġiet 0-0 kienet defensive masterclass tal-Arsenal, ġifieri jien ninsegwi lill-Arsenal mill-1997, 1998 u ġifieri niftakar difiżi sodi ħafna tal-Arsenal ta' żmien Adams, imma ippermettilu forsi mhux ma naħsibx li qed nara kbir meta ngħid illi l-logħba tas-sena l-oħra kienet waħda mill-aħjar logħbiet fejn qatt rajt l-Arsenal jiddefendu. Ġifieri fl-aħħar irnexxielna naqdu wkoll difiża sura ta' nies, ġifieri l-Arsenal kif? Biss li bqajtu ma rbaħtuhx. Le, s-sena l-oħra statistically naħseb għamilna kollox biex nirbħuh, però naħseb l-Arsenal il-lik is-sena l-oħra tilfuh fuq żewġ fatturi, kellhom ġimgħa ħażina ħafna f'Diċembru
Mbagħad ir-ran li jagħmlu s-City għax kemm kulħadd isemmi r-ran tal-Arsenal, is-City jagħmlu ran ta' barra minn hawn ġifieri s-season l-għadda meta dawn beda jkollhom fixtures xuxin fejn wieħed jittama li jwaqgħu xi punti, dawn baqgħu għaddejjin u ma ħarsu lejn wiċċ ħadd, jiġifieri naħseb imma li d-difiża tal-Arsenal hija xi ħaġa li nbniet fuq ammont ta' transfer windows, jiġifieri naħseb jekk hemm preġu lejn l-amministrazzjoni tal-klabb hija li propju tat ċans l-Arteta jibni l-klabb, jibni t-tim u propju qed jibnih minn wara. Jiġifieri kien ruthless fil-għażla tal-goalkeepers, jiġifieri għalkemm Ramsdale beda tajjeb ħafna wera li l-konċentrazzjoni tiegħu mhix dejjem hemm, kellu dik l-intervista li tefatu l-baħar u mbagħad fejn mbagħad ġabu lil Ramsdale lil Raja. Ġifieri s-sarama, ġifieri għandek il-Neto li huwa goaler ta' esperjenza, però għandek il-kopja fin-nofs li għandek Gabriel li ma ninsewx l-istaġun li għadda Gabriel kien dubjuż. Labu fuq il-linja fil-bidu ta' season ma labux, ġumbat isu beda ħajaqbad joqmos, naħseb hemmhekk ħarġu il-man management skills ta' Arteta fuq l-aspett difensiv ġi l-Arsenal huma mhux ma ngħidx l-aqwa fl-Ewropa ma waħda mill-aqwa difiżi li hemm fl-Ewropa, ġifieri brew fil-lob fejn ikollhom ħafna pressure li d-difiża they delivered. Ma rridu nsemmu l-Kalafiori wkoll li għalkemm s'issa lab ftit, naħseb fil-ftit li lab kellu impatt ukoll, kisser lob, għandu l-kwalità li jiftaħ il-lob bil-ġiri minn wara, ġifieri werija fil-Euro, ġifieri naħseb jippermetti jagħti għandu jagħti input ieħor l-Arsenal illu ilu ma jkollhom ukoll fid-difiża. Infatti wkoll għandna segwaċi ieħor Matthew Calley li qed jgħidilna l-Arsenal li jridu jġibu riżultat tajjeb kontra City b'xhur li se jkunu hemm u jikkompetu għall-kampjonat. Inselli għal Ashley. Inselli għal Matthew naqbel miegħu, ġifieri nhar il-ħadd diġà hemm il-pressure tgħid li għadu daqstant kmieni, però naħseb illi anke dru jaf ma jkunx biżżejjed sa barra l-Arsenal għax apparti li jibqgħu minn taħt, jibqgħu jiġu warahom. Naħseb mentalment ukoll naħseb dik hija x-shift li jmiss issa illi l-Arsenal propju jippruvaw, is-sena l-oħra kienu pruvaw bil-kontrattak. Ġie niftakar kien hemm ballun ta' Martinelli fil-kaxxa li forsi ma kienx inċiżiv biżżejjed, però rridu niftakru qed nilagħbu kontra tim illi ilu ma jitlef home żmien, daw kienu mdorrijin jirbħu jiskurjaw, ġifieri nittama li jibnu fuq dak illi jagħmlu l-istaġun li għadda. Mela Maurizio, qabel ma nagħlqu min-naħa tiegħek l-aħħar aħbarijiet mill-Tottenham Hotspur Supporters Club Malta jekk jogħġbok. Mela, għadna kif organizzajna barbecue ġifieri tas-sajf, sorry pasta night, kienet ta' suċċess. Dejjem nippruvaw kif ntejbu l-esperjenza ta' wieħed meta jiġi jara logħba l-klabb, ninvestu ħafna affarijiet. Palissa qed naħdmu wkoll fuq it-tur biex jkunu jistgħu raw il-logħob flimkien. Dawk bażikament dejjem ngħid li tiphom min ikollu xi mistoqsijiet fuq Tottenham fuq it-tur għandna l-website tagħna tal-maltaspurs.com jew nkella jibgħatuli Facebook jew fuq il-paġna tagħna. Dawk bażikament. Thank you. Grazzi Maurizio, grazzi wkoll lil Ashley tal-li attendaw għal din ewwel parti tal-programm. Se mmorru offensija ta' riklami ibqgħu magħna il għaliex fit-tieni parti tal-programm se neqilbu kompletament is-suġġett u nibdew nitkellmu naqra fuq il-futbol lokali. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt inkunu magħkom. Wisdom tal-kura għall aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall aħjar servizz ta' trattament ta' twiefer.
Wasal eluq żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla pasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salset u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa għandna panel kompletament differenti. Magħna għandna l-assistent segretarju ta' Victoria Hotspurs Aldrin Kassar u lil Nikolaj Karmana il-coach ta' Dinglish Swallows. Se nitkellmu iva fuq l-Elizabeth Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2 imma ovvjament tema ta' attwalità li ftaqt niddiskuti magħkom matul din it-tieni parti hija l-aħbar ta' tkeċċija ta' Michele Marcolini minn coach tat-tim nazzjonali Malti. Nfakkarkom ukoll kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom ma' din il-frandira. Mela, nibda billi l-ewwel nitlob l-opinjoni tagħkom fuq din l-aħbar ta' tkeċċija ta' Marcolini. Kontu qed tistennewha lex taħsbu li wassal għaliha ma nafx min jixtieq jibda minnkom, tista' tibda inti Aldrin. Tittixel il-mikrofonu. Hekk jogħġbok. Le, il-mikrofonu għadu mitfi, suppost tlabnik ukoll. Okay, all right. Okay. Mela, kif kont qed ngħid, fuq da suġġett opinjoni nista' nagħti, jiġifieri meta tara minn barra minn perspettiva minn għajnej minn barra, tara naqra stramba li speċi fadal żewġ logħbiet u ssir it-tneħħija ta' coach meta fadal biss żewġ logħbiet biex jispiċċjalu l-kuntratt. Jiġifieri x'hemm behind it eżatt ma nafx. Issa wieħed jista' jiddeduċi aħjar se jsir għall-logħba li jmiss. Jekk hux ħajsir assistant coach temporanju aw coach temporanju jew inkella jinħatar xi ħadd fiss. Dan min-naħa tal-MFA ma jidhirlix li għadu ħareġ xejn konkret,
U minn hemmhekk wieħed jista' jiddeduċi x'ħajsir u ma jsirx. Ġifieri il-biċċa tax-xogħol jekk Malta jirnexxilix tikkwalifika biex titla' grupp ieħor hija kwistjoni kemm xejn naqra diffiċli li wieħed jista' jipprevedi għax ir-riżultat huwa diffiċli ħafna. Irid jirbħu l-logħbiet kollha waħda minnhom trid tintrabaħ 3-0 prattikament. Jiġifieri ma nafx hu, ġifieri dik l-opinjoni li għandi, ġifieri ma nistax bħalissa at this point in time, sakemm ma jinħatarx il-coach jisek qasta tajt qal x'kienet ir-raġuni jew ma kienitx. Ovvjament l-MFA naħseb li kienet ma kienitx sodisfatta bil-riżultati kif kienu ġejjin u naħseb ridet tieħu xi tip ta' passi għax ma setax tibqa' passiva għax kien hemm ħafna kritika anke mill-kamp sportiv Malti u naħseb jiena deċiżjoni li tittieħed min naħa tal-MFA. Issa jekk kienx deċiżjoni tajba jew li għad iridu naraw. Nikolaj, l-ewwel kummenti tiegħek fuq it-tkaċċija ta' Marcolini. Naħseb inkom li fejħalla sur Kassar, naħseb li il-prestazzjonijiet naħseb fil-lobit li kienet ikonna dal-aħħar it-tim nazzjonali naħseb li ma kienux soddisfaċenti naħseb daqskemm wieħed basar biex inkomplu naħseb fuq il-mixja u fuq l-affarijiet pożittivi li ħalla il-coach ta' qablu naħseb li bħalma qal Aldrin naħseb li irridu naraw id-deċiżjoni x'kienet warajha li nemmen li naħseb jiena kienu jitlessew l-aħħar ġiex logħbiet u mbagħad id-deċiżjoni kienet tittieħed bil-riżultat ta' kif kien ħajspiċċa in-Nations League. Jiena mill-istajt nara fem mal-Moldova kienet telfa kemm xejn kera. U mal-Andorra minkejja li rbaħna ma tantx kienet ċimirja tajba. Għall-inqas dik naħseb kienet kif se nsejħalu hekk, il-cracks illi it-trigger ngħidu hekk li daċidet l-MFA tagħmel din il-bidla. Issa nibdew niddiskutu naqra il-futur. Kulħadd kważi qal tiegħu qabel xejn. Coach Malti jew coach barrani, x'tippreferu? Jibben naħa tiegħi ifhimni. Kif dejjem ngħid, coaches tajbin Maltin hawn. Ġifieri dana ma nistgħux ninnegaw li m'hawnx kwalità ta' coaches tajbin. L-MFA dal-aħħar snin isa ħadet il-vija li taħtar coach barrani li ma nara xejn ħażin ħaqqas fiha. Però nemmen li bidliet kosmetiċi speċjalment fin-naħa ta' fuq tal-piramida, meta tkellmu naħa ta' fuq tal-piramida huwa t-tim nazzjonali. Ir-riżultati mhux se jiġu daqshekk malajr ikun min ikun il-coach. Naħseb jiena kulħadd irid ipoġġi jdeh fuq sidru u jammetti li fil-qiegħ tal-piramida l-affarijiet mhux qed insodi, mhux qed insew u naħseb il-futbol Malti irid jagħti titwila sew lejn ruħu u jammetti li l-affarijiet mhumiex kif qegħdin suppost. Ġifieri il-bidla u t-tibdil u t-tiġdid irid isir minn isfel għal fuq. Jalla kull min jinħatar coach ovvjament iġib ir-riżultati mixtieqa kemm min-naħa tal-MFA u kemm għall-pubbliku Malti sportiv għax aħna wara kollox il-futbol huwa xi ħaġa għal qalbna u nisperaw li minn hemmhekk inkomplu nibnu u nirranġaw l-affarijiet li għandna bżonn nirranġaw fil-futbol Malti. Nikolaj? Naħseb l-istess, naħseb bħala coaches kikunx Malti jew barrani, coaches ta' livell għaw, ġifieri Maltin ma djani xejn fattu koll kikunx barrani jew lebis, naħseb nkompli fuq l-ħabib tiegħi
li hemm bżonn issir ħidma iktar naħseb profonda iktar fil-fond biex ċertu affarijiet jinbidlu u naħseb li m'għandhom bħalma saru l-bidliet qabel għandhom ikomplu jsiru iktar tibdiliet biex il-livell Malti naħseb ikompli jitla' fejn jixtieq għal ġid tal-futbol lokali. Min isemmi wkoll illi issa waqfa Ottubru ser ikollna il-logħba nistgħu nsejħula hekk kruċjali illi t-tim nazzjonali Malti tilab f'Taqali kontra il-Moldova bit-tama wkoll illi jiġi dak ir-riżultat mixtieq almenu nisbrak ta' 2-0 biex mbagħad naraw minn hemm x'ser jiġri. Jiena fil-fema tiegħi kolli ngħaddi opinjoni. Diġà dejta wkoll anke fil-paġna tagħna meta kien hemm it-tkeċċija, l-aħbar ta' tkeċċija jiena naħseb illi hemm coach Malti illi bħalissa iva huwa impenjat ma' klabb imma bir-rispett kollu lejn il-klabb li jinsab miegħu nemmen illi wasal iż-żmien illi jieħu tmun tat-tim nazzjonali Malti u qiegħed nirreferi għall-issa coach ta' Sliema Wanderers Paolo Zammit illi nemmen fl-opinjoni tiegħi għandu l-kredenzjali kollha biex jinħatar coach tat-tim nazzjonali Malti. Mela, kontemmu din il-parti qasira li tirrigwarda Marcolini u t-tim nazzjonali Malti, illum vera li Roberto De Brincat il-mistier Presidenti mhux qiegħed magħna, imma batilna intervent fejn fih ukoll se jirreaġixxa anzi għal dina t-tkeċċija ta' Marcolini. Wara l-intervent ta' Marcolini ta' Roberto, skużawni, se mmorru wara riklami kif niġu lura dawn iddiskutu l-kampjonat nazzjonali amatorjali 2. Għaldaqstant inħalli fidej Roberto l-ħsibijiet tiegħu immorru wara riklami u nerġgħu niġu lura. L-aħbar li l-MFA termina il-kuntratt tal-coach nazzjonali ta' Marcolini naħseb li tisma' waħda sorpriża għax ovvjament it-tim nazzjonali li ġej minn rebħa barra minn darna kontra Andorra xi ħaġa mhijiex ħassib komuni għat-tim nazzjonali. Però naħseb li d-deċiżjoni maturat bħalma rrapportaw ħafna siti tal-isport lokali wara t-telfa kontra l-Moldova fejn pratikament il-werija kienet waħda f'liga għall-aħħar. Naħseb all il-kontribut li tada l-coach Taljan kemm ilu fil-kariga ma kienx tal-livell mistenni li jiena bħalmet fil-programm ta' nhar il-ħamis. Bit-telfa ta' Davis Manġa mit-tim nazzjonali ma' fil-futbol Malti tilef top player li kellu dan il-coach ovvjament għandu CV importanti jikkonferma dak li hemm fil-CV kemm ta' mmexxi t-tim nazzjonali mor ma' coach li kellu CV ħafna inqas minn dak ta' Manġa, ta' kwalità minn dak ta' Manġa u l-wirjiet u anke r-riżultati konfermaw dak il-differenza li hemm bejn dawn iż-żewġ coaches. Issa ovvjament qed ngħid li sorpriża għax fit-tagħlim oħra tim nazzjonali Malti jiġilek kontra l-Moldova juża bħala deċiżiva għal-fin tal-promozzjoni fin-Nations League. Ovvjament naħseb l-uffiċjal tal-MFA kellhom raġunijiet tagħhom fejn il-deċiżjoni. Wieħed jistenna issa ovvjament min ħajkun is-suċċessur. Kien hemm ħafna li kummentaw li jixtiequ li jkun coach Malti, forsi inti raġun, però jiena nitfaqsem il-ġimgħa rajt fuq Sport Mediaset li Claudio Ranieri jixtieq jikkoċċa tim nazzjonali. U naħseb li Claudio Ranieri bil-profile tiegħu, bil-istorja tiegħu, bil-kurrikulum tiegħu, bil-kapaċitajiet tiegħu, kapaċi jkun coach mill-aktar ideali biex ovvjament jaraw infina fil-persana mentalità aktar professjonali u anke forsi l-fatt li konna coach bħal huwa Claudio Ranieri inissel ċertu ħeġġa u ċertu motivazzjoni fil-players
تدريب نازيونالي ovvjament dan huwa żamel differenti jiġifieri nibda sirkolazzjoni u nibda xnija ma jkun ranieri ħaġa stajt isem ma nagħmlu fl-aħħar mill-aħħar li għandna bil-persuna nixtieq li nara li jmexxi it-tim nazzjonali ta' pajjiżna. L-Ultimistim tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok bissierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Merħba l għattilet parti tal-program Botta u Risposta fejn il-lejla issa ħanibdew niddiskutu wkoll l-iżbet kampjonat nazzjonali amatorja li tnejn flimkien ma' Oldrin Kassar, assistent segretarju ta' Victoria Hotspurs u Nikolaj Karwana, il-coach ta' Dingley Swallows. Ringrazzjom tal-li wkoll il-lejla qegħdin jingħaqdu magħna f'dan il-programm. Inħeġġiġkom ukoll biex min jixtieq intervjeni jew jisaqsi xi domanda lill-membri tal-panel attwali jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom ma' din ix-xandira. Bħalissa wkoll għaddejjin żewġ logħbiet, waħda appuntu mill-kampjonat amatorjali tnejn St. George's Shane tal-Kara United Shane u f'Kordin f'Tony Bezzina Stadium fit-sitta kellna l-logħba bejn Florjana u Nashar Lions illi il-Furjana rebħu 2-0 grazzi għal Franklin Sasereb u bħalissa maddejja l-logħba bejn Balzan u Zabbar St. Patrick. Balzan illi qegħdin, anzi Zabbar St. Patrick illi qegħdin minn fuq bl-iskor ta'
1-0 kontra Balzan. Nikolaj naf li bħalissa qiegħed tattendi għal din il-logħba parti li qiegħed ukoll tintervjeni f'dan il-programm. Ma nafx hekk forsi tista' tittina xi impressjoni fuq dak li qed tara bħalissa f'Kordina jogħġbok. Skużani, l-logħba bilanċjata ħafna, jidher li lob f'nofs il-ground, biss naħseb li għalissa ħal-Balzan ħarġu ftit iżjed aggressivi minn ħażabbar. Ovvjament il-fatt li qegħdin minn taħt turi dik ċertu urġenza biex tipprova terġa' tidħol fil-logħba biex iddawwar ir-riżultat favorik. Si, Nikolaj ta' dawk l-istit kummenti mill-360 Sports Malta Premier League għalli jżibet kampjonat nazzjonali amatorjali 2 u qabel ma nibdew niddiskutu naraw naqgħu huma l-protagonisti ta' dan il-kampjonat ukoll bl-għajnuna tal-grafika. 10 timijiet f'dan il-kampjonat, l-English Swallows 10, Kalkara United, Mdina Knights, imqabba Santa Fenera Lightnings, Siġġiewi, St. George's, Taxbix u Victoria Hotspurs. Qabel xejn nixtieq nitlob lil Penins u lil Aldrin kif ukoll lil Nikolaj biex ituna ħansejjaħlu hekk. Kumment introduttorju fuq il-kampjonat. Aldrin fidejk. Ifimni, aħna bħala klab kif kulħadd jaf aħna diġà ħaġa ġdida għalina, aħna Timawċi li għall-ewwel darba fl-istorja se jkun hemm Timawċi li qed jieħu sehem u qed jikkompeti fil-kampjonat Malti. L-avventura hija totalment ġdida, ġifieri fil-fatt anke bħala friendlies fil-pre-season il-maġġoranza tal-logħbiet tagħna saru kontra timijiet mill-Challenge League. Jekk kienx pass tajjeb min-naħa tagħna jew le, sinċerament ma nafx. Però meta ħanibdew kif bdejna l-bieraħ nilagħbu kontra t-timijiet tal-National Amateur League 2, l-oppożizzjoni ma tantx huma prattikament ġodda għalina, ġifieri ma nafux se nsibu ma' wiċċna. Sakemm ma nibdewx ovvjament niskawtjaw naqra l-logħb matul l-istaġun qabel ma nibdew nkomplu nilagħbu l-logħb tagħna. Imma ovvjament din hija avventura totalment ġdida. Il-bieraħ kien l-ewwel test għalina ma' tim mid-diviżjoni tagħna. Okay, all right. Ma għandek. Qabel ma titlu fid-dettall Okay. fuq il-kompetizzjoni per se. Nikolaj, l-ewwel kumment tiegħek fuq biex nintroduċu s-suġġett hekk jogħġbok. Naħseb l-Amateur League 2 ħajkun kif jidher il-kampjonat ħajkun bilanċjat ħafna naħseb it-timijiet li kien hemm li għedin f'Amateur League 2 naħseb kulħadd tagħmel il-homework tiegħu tajjeb, kulħadd saħħaħ fejn kellu bżonn u għamel reinforzi ġodda biex isaħħaħ l-iskwadri tiegħu. U naħseb li ħajkun kampjonat ibbilanċjat ħafna fejn hemm li jkun hemm xi sorpriżi wkoll. Naħseb forsi fej xi timijiet li huma nemmen li hemm timijiet ħajkunu favoriti dejjem. Imma naħseb li it-timijiet ma tistax bassar daqshekk kif għaliex kull tim għamel rinforzi li kellu bżonn biex isaħħaħ l-iskwadra tiegħu. X'inhu huma l-għanijiet tagħkom għal dan l-istaġun? Nikolaj. Tista' tibda Mela, l-għanijiet tagħna huma li nżommu saqajna dejjem nżommu saqajna mal-art
nieħdu logħba kemm jista' jkun. Naħseb ħdimna bil-għaqal u rajna il-fatt li s-sena l-oħra jena kont assistant coach ta' ħadding li kont naf l-ambjent ċemm mhux m'hemmx u naħseb għenet ħafna biex noħloq l-iskwadra li xtaqt għaliex rajna fejn kien hemm bżonn għamilna t-tibdiliet li kien hemm bżonn u naħseb irnexxielna nibnu apparti skwadra nibnu familja. L-għanijiet huma li kemm jista' jkun isem ħadding li naħseb jixraqlu aħjar naħseb ma ħaqniex inkunu bħalma wasalna s-sena l-oħra it-tieni mill-aħħar fil-kampjonat. Allura lan tagħna hu li kemm jista' jkun isem ħadding li intuħ dak li jixraqlu. U għall-inqas nispiċċaw pożizzjoni aħjar minn dik li spiċċajna s-season li għadda. Mela, l-għanijiet tagħna u l-għanijiet tagħna huma bħal kull tim ieħor. Aħna qegħdin hemm biex nilagħbu l-futbol u nippruvaw nirpu l-logħbiet u mmorru tajjeb matul l-istaġun. Xogħolna bħala kumitat u bħala klabb għamilnieh u naħseb li għamilna xogħol tajjeb biex nibnu skwadra kompetittiva għal dan il-kampjonat. Il-players flimkien ma' l-istaff tekniku ħadmu ħafna u għatieħ matul il-pre-season, dħalna għat-turnament tas-Sirens ukoll din is-sena biex nippreparaw ruħna sew, però kif qal Nikolaj u kif għad jien qabel din hija avventura ġdida. It-timijiet jidher li kollha b'xi mod jew ieħor tejbu l-iskwadri tagħhom u nemmen li it-triq mhijiex faċli ġast tajt jiena ħaninżel u nirbaħ l-avversarji kollha huma armati u tinżel hemm u tieħu logħba biex tipprova ġġib ovvjament dejjem it-3 punti biex titla' fuq fil-klassifika ħalli finalment tipprova tiċċallenġja biex tagħmel il-promotion. Odrin, bħala klabbawti, kif qed taħsbu li ser tkun ta' vantaġġ għalikom il-fatt li dis-sena flok se tilagħbu f'kampjonat tal-GFA ħatkunu qed tilagħbu f'kampjonat organizzat mill-Malta Football Association? Mela, din ixtieq nagħmilha ċara. Aħna ovvjament bħala klabb u bħala klabbawċi ngħidu li aħna kien ta' onura lina li dejjem konna nilagħbu fil-kampjonat awċi, però kien wasal iż-żmien li aħna bħala klabb insejbu challenges ġodda. Aħna minn dejjem konna klabb ambizzjuż, wieħed mill-iktar klabbs stability li hemm fiż-Gżira Awċija. U hemm minna wara ovvjament ħafna diskussjonijiet li l-unika mod fejn stajna nsibu challenge ikbar għal klabb tagħna biex dejjem ikompli jikber u jimprovja kien fil-kampjonat Malti. Aħna il-Liga Awċi tajjeb kemm hu tajjeb dejjem ħajibqa' lig reġjonali bħalma huwa il-Mafa, il-Ġida, dan huwa kampjonat reġjonali. U aħna ħassejna li bħala klabb u bħala klabb Awċi xirqilna li nagħmlu l-pass għalkemm ma kienx pass faċli kif kulħadd jaf li nibdew nilagħbu fil-kampjonat Malti. Ġifieri dik kienet sfida li l-ewwel biċċa tagħha irbaħnija għax ġejna aċċettati mill-eżekuttiv tal-MFA Mejju li għadda biex ġejna aċċettati fil-kampjonat Malti. Issa minn hemm storja ġdida ktieb blank u tibda tinkiteb storja ġdida għall-klabb tagħna. Jalla x-xogħol kollu, speċjalment ix-xogħol siewi u għaqli li qed jagħmel President tagħna flimkien mal-Kumitat jissarraf f'riżultati pożittivi. Ħafna bżonn kien li jistgħu jagħmlu dan il-pass bħalma għamiltu intom fil-futur? Antonello, fimni, jiena ma sax nitkellem għal klabb oħrajn, aħna il-pass aħna għamilnieh. Aħna li għamilna żgur issa ftaħna options jekk hemm klabb oħrajn Awċin li jixtiequ jagħmlu dal-pass la
irnexxina nagħmlu aħna jistgħu jagħmlu huma. Nemmen li l-livell tal-futbol għawċi, speċjalment fl-ewwel diviżjoni għandek l-ewwel 4 clubs. Huma clubs li jistgħu jkunu kompetittivi fil-kampjonat Malti, però ovvjament dik hija deċiżjoni li jrid joħodha il-klabb per se. Aħna minn naħa tagħna ħassejna li l-pass kellna nagħmlu issa u rnexxinna. Nikolaj, kemm temmen li dan il-format il-ġdid jista' jgħin klabs żgħar Maltin bħalkom li s-sena li għaddiet kontu tilagħbu ma' timijiet amatorjali l-oħra kollha titjiebu b'mod speċjali fuq l-aspett tattiku tal-logħba. Naħseb il-format kif inhu huwa għall-inqas qegħdin nikkompetu ma' timijiet, is-sena l-oħra speċjali nikkompetu ma' timijiet imġar ta' livell naħseb u anka ċertu budgets ta' timijiet kun ftit impossibbli biex klabb żgħar bħalna tlaħħaq magħhom qed tifhimni, imma naħseb il-fatt li għall-inqas hemm ħafna timijiet li huma viċin. Tagħmel iżjed kuraġġ biex tipprova kemm jista' jkun tkumpar mat-timijiet kollha u għall-inqas tinżel u l-logħob ikun ibbilanċjat għax inhut li xi kultant ċertu skors li kienu is-sena l-oħra naħseb li ma kienux jagħmlu taġid għal-timijiet żgħar bħalna. Biex nagħlqu wkoll dan il-programm il-bieraħ kellkom l-ewwel logħbiet tagħkom tal-kampjonat Lina Knights wieħed din li Swallows wieħed u debut eċċellenti ta' Victoria Hotspurs meta gowl fil-battuti finali irnexxielkom telbu l-Santa Venera Lightnings bl-iskor ta' 2-1. Forsi xi ftit kummenti fuq il-logħbiet tal-bieraħ rispettivi tagħkom. Nikolaj Aldrin u nafx min jixtieq jibda minnkom. Tista' tibda Nikolaj. Naħseb il-logħba l-bieraħ nitkellem fuq mod speċjali fuq il-logħba tagħna naħseb kienu ġiex ħafs differenti fej fl-ewwel ħafna naħseb it-tim ta' Hadding li kien dominanta ħafna naħseb konna nista' ngħid l-aħjar tim fl-ewwel taqsima biss fit-tieni ħaf il-folja kienet bil-kontra. Naħseb li l-imdina kienu ftit iżjed aggressivi minn kif spiċċajna l-ewwel taqsima aħna. U nemmen għavolja naħseb li il-chances li kellna inti fil-logħba meta titlef il-chances il-logħba jafiddu l-kontrik. Ġifieri u kif ġara li spiċċajna biżball sofrejna l-gow ta' dru, però ma neħi xejn mill-mertu ta' mdina fej fit-tieni ħaf wettqu reazzjoni tajba u ġabu l-gow ta' dru. Ġifieri bħalma għetlek fil-bidu naħseb kienet logħba b'żewġ uċuħ fej fl-ewwel daqsima konna dominanti aħna, fit-tieni daqsima naqqasna ritmu aħna u mdejna approfittaw minn nuqqas tagħna u ħadu punt u serqu il-ġiex punti l-oħra li kellna kważi fil-but għall-aħħar 10 minuti tal-partita. Inti Aldrin għandna aġġornament minn ġewwa Cordin, Zabbar St. Patrick jirdupjaw l-iskor permezz ta' Brian Ariel Gambarte, Zabbar St. Patrick 2 Balzan 2 il-76 minuta logħb. Aldrin, debut eċċellenti għalikom kontra Santa Venera Lightnings, irbaħtu 2-1. Il-kummenti tiegħek fuq din il-logħba jekk jogħġbok. Mela, id-debut ovvjament għalina kien xi ħaġa storika, allura ovvjament kien hemm apparti li kienet l-ewwel logħba kien hemm l-eċitament li kienet xi ħaġa kompletament ġdida għalina. Kien hemm eċitament fostna s-supporters u l-kumitat
u naħseb anke naqra ċitament fost il-plejers kien hemm ukoll. Però il-logħba nista' ngħid li kienet totally one-sided, jiġifieri aħna teknikament konna ħafna aħjar mill-avversarji tagħna. Logħba kważi il-ħin kollu fin-nofs il-ground tal-avversarji tagħna, però din il-ħaġa wis probabbli ħadmet kemm xejn kontrina peress li l-ground tas-Sirens huwa ground kemm xejn żgħir kif kulħadd jaf u meta ikollok tim qed jilgħab kontra prattikament 10 difensuri quddiem il-kaxxa l-kbira, ikun diffiċli ħafna biex tippenetra biex tiskurja ħalli tieħu l-vantaġġ tal-logħba. Meta jkollok affarijiet hekk u forsi wkoll naqas fortuna meta jkollok chances li tiskorja u titlifhom. Daw l-affarijiet jibdew jaħdmu kontrik, tibda ġejja naqra tensjoni, però nassigurak li min-naħa tal-coach u l-players baqgħu kalmi, baqgħu jippruvaw, baqgħu anke jagħmlu bidliet tattiċi sakemm fl-aħħar prattikament fl-extra time skurjajna t-tuwan u kellna wkoll fl-extra time penalty wkoll sfortunatament li fnieh. Ġifieri r-riżultat seta' faċilment ġie 3-1. Però kif qed ngħidlek, il-kundizzjonijiet tal-ground m'għenunniex ħabba l-prestazzjoni tagħna kif qed ngħidlek konna teknikament u tattikament konna tajjeb ħafna, però sfortunatament l-avversarji jiddefendew tajjeb ħafna li bdew jarqulna ċ-chances li nsibu x-xibka. Imma sodisfatti li r-rebħa ġiet u li tibda b3 punti mill-ewwel logħba tagħmilek kuraġġ biex tiffaċċja l-logħba li jmiss nhar is-sibt mal-Kalkara. Kalkara li bħalissa għadhom xejn b'xejn meta fadal l-aħħar kwarta logħb ġewwa ċ-ċentenarju ta' Qari. Mela, grazzi lilek Aldrin u grazzi lilek Nikolaj tal-li interventi tagħkom illejla. Grazzi wkoll tmur l-isponsors tagħna li huma Michael's Butcher, Beauty Wisdom, El Catalan u The Barber Room. Inħeġġitkom biex tużaw is-servizzi ta' dawna l-istabilimenti għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber. Nfakkarkom ukoll li dan il-programm daqs sija oħra ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna daqstant. Tinsewx tidħlu tafsu like, anzi subscribe fuq il-YouTube channel tagħna ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li noħorġu minn ħin għal ieħor matul il-ġimgħa u meta ikollna il-bżonn. Żewġ avviżi żgħar, il-programmazzjoni tal-lejla ma spiċċax hawnhekk il għaliex malli jispiċċaw il-logħbiet li hemm attenzjoni aġġornament minn ġewwa s-Centenary Stadium ta' Qali. Kalkara United jiftħu l-iskor permezz ta' Aaron Healy fil-75 minuta. Kalkara United 1, St. George's xejn. Konna qed ngħidu li kif jispiċċaw il-logħbiet illi għandna il-lejla ġewwa ta' Qali Importin intellaw l-artikli ta' aġġornamenti li rigwardaw il-Premier League u l-MCR2 daqstant dawn joħorġu wkoll bejwet wara ħabta ta' 11 u nofs ibqgħu servu il-paġna tagħna li żjed artikli u aġġornamenti. Botta u risposta jirritorna bħallum ġimgħa fid-9 fejn it-temi maħsuba li jiġu diskussi ser ikunu l-żewġ logħbiet importantissimi li għandna fit-tmiem il-ġimgħa minn ġewwa l-Ingilterra, Manchester City kontra Arsenal u minn ġewwa l-Italja id-derbi Inter Milan. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn, jien Antonello Bela ma tfadali xejn ngħidilkom ħlief grazzi talli llejla kontu magħna għal dan il-programm. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.